Il-Pulizija qed tinvestiga allegat serqa ta' ġojelli minn dar ta' anzjana minn San Pawl il-Baħar. One News tkellem mal-anzjana li tgħix f'dara waħida u hija mdaħla sew fl-età. Bil-kundizzjoni tal-anonimità u li ma nġibux wiċċa, l-anzjana spjegat kif hija għandha suspett f'min se taħadilha l-ġojelli tagħha. Qalet li għalija kienet esperjenza traumatika meta marret biex tiftaħ il-kaxxa bil-ġojelli u d-debijiet u ma sabithomx. Saħqet li b'kollox minn seraqa ħadilha b'madwar 30,000 euro f'ġojellerija. Xi 30,000 jiswew li serqit li għax id-deplika li ta' żmien in-nannit. L-anzjana viżibilment emozzjonata saħqet li fil-waqt li l-oġġetti misruqa jiswew ħafna flus, l-iktar li weġġaħħa kien il-fatt li għalija għandhom valur sentimentali kbir għax tagħhom la żewġa qabel miet. Bejt laqasni kolba min il-qiegħda daqs kemm iddispjaċini. Id-dispjaċini l-iktar affarijiet li tagħniju qabel miet. U qabel miet qabel ġejna mill-Ingilterra, qabel ma tlaqna mill-Ingilterra. Mill-airport xrali sett ukoll kien 500 ġawar imma daw ċelesti. Kollox ħadit li hemm bżiled biss bqajt. U dawn għax nilbishom ta' kuljum. Dwar dawn l-allegazzjonijiet One News bat sensiera ta' mistoqsijiet lill-Pulizija li min-naħa tagħha konfermat li għaddejja bl-investigazzjonijiet u qalet li f'dan l-istadju ma jkunx prudenti li jkummentaw iżjed dwar dan il-każ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.